Partitarji nazzjonalisti qed jappellaw biex fil-każ tan-nomina ta' Leo Brincat tal-Awditur fil-Qorti Ewropea tal-Awdituri, ir-rappreżentanti tal-Partit jerġgħu iġibu ruhom bħal fil-każ ta' Tonja Bela. Dan billi jagħmlu l-ħsara u ma jaċċettawx in-nomina Maltija. Fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista fejn kien mistieden Karl Guder, partitarji nazzjonalisti irreaġixxew għal dak li qal Simon Busuttil fil-Parlament meta għeddet lil Brincat li jista' ma jsibx appoġġ. Għandna triq tal-Unjoni issa u nużawha. Jekk jiena ma nismax mistoqsijiet lil Brincat dwar il-vot li jagħmel, jiena għalija il-Partit huwa bla sinsla. Insellmulek. Nixtieq kieku dawn it-tliet membri li għandna fil-Parlament jingħaqdu u ma jagħmlux propaganda tajba lil-Leo. Tirreferi għal-MPs, nimmaġinaw? L-MP David, Zola u Modini. Għaxi huma ħsaret jagħmlu n-net jgħidu tant il-fejn. Grazzi tal-komment. Kif jista' jkun aħna ngħinu lilu? Spikka l-mod kif l-preżentatur u wisqan qas il-mistieden id-deputat Karl Guder ma kellhom ebda kelma ta' kundanna għal dan id-diskors li jagħmel ħsara lil Malta. Saħansitra Guder serħilhom rashom li Brincat se jkollu smieħ diffiċli. Kommenti fuq Leo Brincat m'għandix dubju illi Leo Brincat ukoll se jkollu grilling diffiċli kif ikollu kull min ikun nominat għall-Audit Committee tal-Unjoni Ewropea. Tajjeb. Imħeġġa minn preżentaturi li xewxu bħal David Take u mistiedna aggressivi bħal Beppe Fenek Adami, issemmija xejn ma jkollhom kliem ħelu. Fost oħrajn id-deputati laburisti kienu Majra ġrieden. Oħra, dawna kif ma jiskux dawk is-36 far il-bira dawk mhux ġrieda dawk farijiet. Ħadu ġurament tal-lealtà.